Iż-żagħżugħ Bulgaru Denis Davkov ġie rilaxxat mill-Pulizija fuq police bail wara parir legali li ingħataw l-investigaturi. Dan fid-dawl tal-fatt li hemmx biżejjed provi li jindikaw xi forma ta' attentat ta' qtil jew vjolenza fuq Zack Meli, iż-żagħżugħ li kmieni l-Ħadd filgħodu tilef ħajtu f'Paċeville. Għalhekk kif ġie rapportat fuq is-sit netnews.com.mt, Davkov għall-inqas għalissa mhux se jkun qed jitressaq il-qorti. Din l-iżvolta seħħet wara r-riżultat tal-awtopsja li saret fl-aħħar sigħat. Fi-stqarrija l-Pulizija qalet li l-awtopsja mhix konklusiva. Skont l-ewwel riżultati l-awtopsja fuq il-katavru ta' Zack Meli sabet li ma kienx hemm sinjali ta' vjolenza fuqhom. Fis-sigħat li ġejjin se jsiru aktar testijiet speċjalizzati, inkluż dawk tossikoloġiċi biex tkun magħrufa eżatt il-kawża tal-mewt tiegħu. Għalissa l-katavru ta' Meli ma jistax jiġi rilaxxat għad-difna. Min-naħa l-oħra l-Pulizija għadha qed tinvestiga filmati minn kameras ta' sigurtà li hemm fiż-żona. Intant uffiċjali fid-depot tal-Pulizija qalulna li għalissa kull sensazzjonaliżmu jew kummenti min-naħa tan-nies fuq il-midja soċjali jistgħu jagħmlu aktar ħsara milli ġid. L-istorja taf tkun differenti minn kif intqalet, qalulna s-sorsi tagħna. Denis Davkov għalaq parzjalment il-profil tiegħu fuq Facebook wara dulluvju ta' kummenti dispreġġattivi li rċieva fl-aħħar 24 siegħa.